F'Mejju li għadda il-Union tal-Għalliema l-MUT żvelat kif l-istudenti tal-iskola sekondarja tal-Marsa kienu se jiġu trasferiti lejn skola sekondarja f'Ħażebbuġ. Tibdila illi fi kliem l-istess MUT se twassal għal aktar assentejiżmu. Xahar wara li bdiet is-sena skolastika ġdida, il-problemi kif kien maħsub seħħew. Studenti li qabel kienu jattendu l-iskola tal-Marsa u issa qegħdin jattendu dik ta' Ħażebbuġ ikkuntattjaw lil One News jirmentaw dwar dak li għaddejjin minnu. Spjegaw li f'din l-iskola aċċess għal tfal b'diżabilità ma hemmx. Jilmentaw li l-ground huwa żgħir fejn ma jistgħux jilagħbu xi sports. Jilmentaw ukoll illi t-toilets huma vera dojoq. Dan kollu kien ukoll ikkonfermat mill-President tal-MUT Kevin Bonello. Aħna konna ġbinna l-attenzjoni tal-Ministeru u tad-Direttorati fuq din l-iskola ta' Ħażebbuġ. U konna tnilhom fuq żewġ aspetti. L-ewwel nett l-iskola ta' Ħażebbuġ hija iktar stretta mill-iskola ta' fejn kienu Marsa. Huwa jispjega li l-Ministru Dolores Cristina baqgħet tirrifjuta li l-istudenti jibqgħu fl-iskola tal-Marsa sakemm din tiġi phased out. Jgħid illi l-Ministru insistiet illi din l-iskola tingħalaq. Naqgħu minn appell 1, 2, 3, 4 lill-Ministeru dejjem qalulna din żgur li le. Ġifieri l-Marsa se tagħlaq żgur. U raġunijiet speċifiċi għal xiex ma nżammiġ l-iskola sakemm tiġi phased out għax dak ma fadalla sentejn l-iskola. Aħna ma ngħatajniex. Jgħid ukoll li l-iskola tal-Marsa ma nqalqitx minħabba li hija kkundannata għaliex din ġiet offruta saħansitra lill-iskola tal-mużika illi min-naħa tagħha rrifjutat illi tmur hemm. Jidher issa illi l-iskola tal-Marsa tista' tingħata lil xi għaqda non governattiva.